Il-komunità Serba f'pajjiżna qed tiġbor il-flus biex jgħinu lill-familja tas-Serb Niki Vojevic Dorde li tilef ħajtu traġikament nhar it-Tnejn l-għadda fit-triq Mikiel Anton Vassalli San Ġiljan f'inċident ta' traffiku li seħħ għall-ħabta tal-5:15 filgħaxija. Il-vittma kien meqjus minn ħafna bħala ħabib li dejjem sabu matul ħajjithom u li l-passjoni li kellu fil-ħin liberu tiegħu kienet il-muturi. Tant li hu kien parti minn grupp lokali ta' persuni li jħobbu dan l-isport. Il-vittma kien qed isuq il-mutur tiegħu meta għal xi raġuni tilef il-kontroll, waqa' u ġarrab ġrieħi serji. Minkejja l-ewwel għajnuna li ngħata minn tim mediku ftit wara li ttieħed lejn l-isptar Mater Dei b'ambulanza u ġie ċertifikat mejjed. Dorde kellu 53 sena u kien jgħix San Pawl il-Baħar. Sfortunatament biex il-katavru jittieħed lura s-Serbja ifisser spiża li l-familja ma taffordjax. B'hekk qed issir it-talba għall-għajnuna.